Ix-Shadow Ministers qalu li f'dan l-istadju l-apoloġiji waħedhom mhumiex biżżejjed biex ikopru dak li ddeskrivew bħala abbuż ta' poter u frodi, meta Muscat ingħatat ħatra bħala konsulenta u ħadet il-benefiċċji marbuta mal-kariga għaliex dak iż-żmien kienet is-sieħba ta' Bartolo. Għal din il-kariga qalu li Muscat ingħatat paga ta' 62,000 euro fis-sena meta kienet ingaġġata ma' Bartolo li żdiedet għal 68,000 euro meta ddaħlet bħala konsulenta ta' Camilleri. Dan l-impjieg qalu kien jirrikjedi kwalifiki u esperjenza li Muscat ma kellix biex tagħmel. U fir-rapport tal-Kummissarju rriżulta li huwa evidenti li hija tħallset għal xogħol li qalu li m'għamlitx. Qalu li anke laburisti ġenwini huma offiżi minħabba dawn l-azzjonijiet u talbu lill-Prim Ministru biex ikeċċihom jekk ma jirreżenjawx minn jeddhom. Talbu wkoll biex trott il-flus li qalu li ħadet mill-bwiet ta' Maltin u Għawċin. F'intervent telefoniku fuq l-istazzjon tar-radju tal-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg qal li fil-waqt li l-Gvern joqgħod jippritka dwar il-governanza tajba fil-Parlament u l-Prim Ministru jiftaħar li huwa qrib il-poplu u jibqa' jitmejjel bil-poplu. Akkuża lil Robert Abela li huwa kompliċi f'dik li sejjaħ korruzzjoni jekk qal jibqa' ma jkeċċix lill-Ministri u li diskorsi tiegħu ma biss xeneġġati minħabba li huwa parti mill-klikka tal-frodisti, inkluż dawk li qal li serqu l-miljuni mill-konċessjoni għal 3 sptarijiet u li mhux veru qed iħoss il-weġġat tal-poplu. Qal li l-vera laburisti huma mdejqin u rrabjati għaliex iħossuhom użati u li l-Labor minn għandhom irid biss il-vot. Staqsa fejn huwa l-Kummissarju tal-Pulizija biex jieħu azzjoni kontra dawk li qal serqu frodaw lil poplu Malti.